Il-ħoss tal-magni minn bosta muturi d-dewa fil-wis taħħa sabtan 2 fil-ħodu waqt li ġiet varata l-bike ride għall-edizzjoni tal-Pink October Movember ta' din is-sena. Id-dettalji tal-attività li se ssir fl-4 ta' Ottubru ngħataw waqt konferenza tal-aħbarijiet fis-sit tal-kumpanija Enemed li qed tikkollabora mal-Fondazzjoni Marigold biex ittella l-bike ride. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, Michelle Muscat, fakret li lan tal-attività u li titqajjem kuxjenza dwar 5 tipi ta' kanċer li jaffettwaw lin-nisa u lill-irġiel, jiġifieri l-kanċer tas-sider, tal-għonq tal-utru, tal-ovarji, tal-prostata u tat-testikoli. Ħafna drabi, ħafna nies illum il-ġurnata jisimgħu b'ħafna stejjer ma mbagħad fl-istess ħin x'intiġi biex huma jiċċekkjaw lilhom infushom jew jaraw huma stess x'għandhom bżonn, ħafna drabi jaqtaw qalbhom. Waqt il-bike ride il-parteċipanti se jgħaddu minn lokalitajiet differenti qabel jaslu fiż-Żejtun fejn tintemm ir-rotta. Is-sindku taż-Żejtun Ġowna Ġus qalet li se tkun organizzata attività għal kulħadd li tilqa' lill-parteċipanti biex il-komunità tingħaqad f'din il-kawża. Bħala kunsillu bħala żwieten ħanejnu fejn jitlu donazzjonijiet, nixtiequ li jkollna aktar donazzjonijiet, ħankomplu ngħinu lil Marigold Foundation tkompli bis-servizzi tagħha. Nafu li qed tagħmel servizzi tajbin ħafna qiegħda tgħin, però dejjem qed jonqos. Wieħed minn dawn il-proġetti li qed isir propju bil-fondi miġbura fl-edizzjoni tas-sena l-oħra huwa s-servizz tal-Onkology Outreach Foundation. TVM News taqsa lis-Sinjura Muscat fiex wasal. Miexi sew, u allura kuntenta ħafna u bekk għamilna wkoll dal-kuraġġ biex nerġgħu għal din is-sena issa naħdmu ħalli konna mhux biss kampanja li tgħallem, imma mill-fondi li jinġabru minn din il-kampanja issir bħal snin ta' qabel għat 12 sena konsekuttiva proġett għall-poplu. Is-sewwieqa tal-muturi preżenti ħeġġew lil klabs tal-muturi u s-sewwieqa individwali biex jingħaqdu magħhom għal din l-attività. Għamal li smajna f'din l-attività aħna konna ridna niġu biex we make aware sħabna wkoll fuq dawn l-affarijiet u jiena xina niġbru l-fondi għal affarijiet li biex ngħinu l-kulħadd. Il-kampanja tal-Pink October Movember se titħabbar fit-30 ta' Settembru l ġej taħt il-patroċinju tal-President Mirjam Spiteri de Bono.